Is-sellim l-ekalfred, ħanibdew minnaw, jimma nemminx li għaw nis kull kullħat huwa kapaci u xieħħaġa. Izzak kif jajt tajjeb Einstein, jek san nġudikaw huta fuq il-kapacità taħħa li titlama s-sġar, din sa għatta ħajeta temm li stupida. Din il-frażi t il-problema ta' bosta sistemi tal-edukazzjoni madwar id-dinja. Xie t-fisser? li kull-individu huwa uniku u differenti minnijħor. Għawn min il-kapacita tijaw jispikkaw aktar min taħtiħor u fil-klassi jieċċella fil sujġetti akademiċi tradizjonali. Għamma jifistiex li student li huwa batut fil-matematika jew fil-Malti jew fil-Inglis u student batut. Tifra li fil-matematika tista tkun l studenta fil-tpinġija jew fil-muzika jew fil-lingwi. Il-problema ma tkunx il-tifla iżda il-sistema tal-edukazzjoni li ma ta' rafx il u tajna u t Għalek tajjeb nibdew min dawn. ħat hopeless. Fl-edukazzjoni spess jisir zbal li naħzbu li sistema wahda se tolqot il-bżonijiet partikolari ta' kull student. Fil-verita' għanna għadna l-ura ħafna f'dan il-qasam, mux malta biss, izdanke fl-Europa, madwar id-dinja. Dġaw bdew jisiru s biex aktar studenti jint lahqu ma' bħawx jitqisu bħala falluti. Il-mira hija il minflok b'mod żbaljat nittimbraw timbraw nit fall bħala bravi jew stupidi, insibu sistema li toħroġ il-kapacità il u l-potenzjal ta' kull individu fil-klassi. Is-sistema edukattiva trid ukoll xi tkun il-problema wara dawk l-istudenti meqjusin bħala batuti. L-għallima, per eżempju, għandhom ruol kruċjali fl iżvilupp ta' sistema ta' edukazzjoni ta' kwalità għolja. Skont ist-ħarriċ li sar ġentement, l-għallima jgħamlu l-akbar differenza li studenti batuti li jkun ġejjin minn sfond vulnerabli fostom persuni b-dizabilita jew persuni indiġeni u tfal f-situazzjoni t-svantagġati. Dawn it-tfal għandhom jina taw attenzjoni speċjali. Għallu jis-żmin studenti potenzjal minn ħabba l-kapacita ħom ma kienux marufa. Klifna u wis-sfali li għatma ma il-ħiliet taħħom għax kienu meqjusin stupidi mis s-sistema edukattiva. tant, għara student batut, insibu situazzjoni varja li jwasslu biex u għomaj lħaxċ ċerti livelli. Ma mux bizzejet li ntejbu l-access sugħali għall-edukazzjoni, izda u importanti u koll li nsaxhu l-allima bil ħilijiet meħtijġa biex ikunu jistaw jindirizzaw il-bżonijiet tal-istudenti li kollom bżon aktar appoċ biex jelbu l-ostakli ta' talim u l parteċipazzjoni Don l-ostakli jistgħu juħorġu mill studenti ta' organizzazzjoni, kurikula flessibli, jew ir irrelevanti, sistemi ta' assessjar u eżamijiet mux adatti u attitudni negattiva jew ideja zbaljata dwar il-potenzjal ta' għut Għalda' Għaldaqstant u għessenzjali li l-għallima kolla jidentifikaw dawn l-ostakli li jaħdmu mal-studenti u mal-partijiet interessati edukativi biex jisibu mod effettiv kif jelbu għom. Fid-dawl ta' dan kollu, tlabt il-Komissjoni t-identifikax mizuri jittihdu u edin jittihdu fuq livell Ewropew biex jajnu l-allima biex jiprovdu appoċ akbar l-istudenti li minn sfont vulnerabli fostom il persuni b-disabilita' u personi minn backgrounds diffiċli kull tifla u tifla jridu jkunu ġudikati fuq il-ħiliet tagħhom u mhux fuq in-nuqqasijiet tagħhom. F'Ewropa asna meta mtajniex l-importanza meħtieġa lil miljuni ta' tfal li kellhom bżonn attenzjoni speċjali. Kull darba li studenti tqis bħala falliment u fisser falliment tas-sistema. Kulħadd għandu potenzjal li jagħti s tiegħu fis-soċjetà u rridu noħolqu sistema li tajn lill individwi jżviluppa l-ħiliet tiegħu u mhux waħda li tarmi potenzjal li jistajajn li soċċeta tilħa li level Fl-Europa kullħat jistajajn bil-kapacita u jikun stmat ta' dak li ju. Tinsewqat il l-ħuta li ma jirnexxiri xtitla ma s-sijra, miċa stupida. Misal